Is-sovrintendenza l-wirt kulturali taqdi bosta funzjonijiet ewlieni fosthom milli tħares il-wirt kulturali abbundanti f'dawn il-gżejjer. Dan isir bosta modi, fosthom b'monitoraġġ fuq siti meqjusa sensittivi. Fil-fatt bħalissa l-arkeologi qegħdin jarblu x-xogħlijiet ta' tisbieħ li qed iseħħu fuq l-adba ta' sit sensittiv fin-nofsinhar ta' Malta, it-tempi ta' Ħal Tarxin. Kevin Borda spjega li biex dan iseħħ bi preċiżjoni tħaffru 3 ħofor bilan li jagħtu stampa fuq iż-żona kollha. U bekk tingħata direzzjoni ta' kif se jissoktaw ix-xogħlijiet. L-iskop ta' Trailhouse huwa li ħanibdew mill-livell tat-tarmak u ħanibqgħu niżnin biex naraw x'ħajnstab bejn il-livell tat-triq u l-livell tal-blat. L-arkeoloġija hija varjata ħafna, ġifieri l-arkeoloġija tista' tikkonsisti f'dalijiet strutturali kif qed naraw madwarna, depositi li huma ħamrija li jkun fihom l-oġġetti li kienu qed jintużaw f'dak il-perjodu, ġifieri allura qed inħarsu lejn bċejġ tal-fuħħar, ħadid, ħiġġieġ. Ovvjament dejjem skont il-perjodu, ġifieri ovvjament jekk qed nitkellmu fuq il-perjodu preistoriku mhux ħansibu ħġieġ, meta qed insemmu l-perjodu Ruman, il-ħġieġ kien daħal dak iż-żmien. Fil-kuntest ta' djar residenzjali huwa kompla jispjega li s-sovrintendenza tarbel l-applikazzjonijiet li jidhru quddiem l-awtorità tal-ippjanar. Fakkar illi l-liġi tobbliga lis-sid jinforma s-sovrintendenza bi kwalunkwe żvolta u skoperta. Rabta bejn l-istorja, l-arkitettura, l-ippjanar u d-Dar Maltija hija riflessa fis-sensiela id-Dar Maltija. Dan il-proġett kollaborattiv bejn il-Public Broadcasting Services u Heritage Malta huwa aċċessibbli għall pubbliku fuq tvmi.mt.